Il-pakkett li ġie mressaq u propost mill-Gvern għall-edukaturi f'pajjiżna huwa wieħed sostenibbli, wieħed li jaraf l-importanza tal-professjoni huwa wieħed li jimxi mal-wegħda ta' qabża sostanzjali f'dak li huwa pakkett finanzjarju. Kliem il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima meta wara konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu ġie mistoqsi mill-ġurnalisti dwar l-aħħar żviluppi b'rabta mal-azzjonijiet industrijali tal-Union Maltija tal-Għalliema l-MUT. Il-Ministru saħaq kif il-messaġġ tal-Gvern li dejjem għaddej b'investiment b'saħħtu fil-qasam edukattiv huwa wieħed ċar dak li permezz tal-ftehim settorjali ġdid il-kundizzjonijiet tal-għalliema se jitjiebu. Nifhem l-importanza u r-rwol ċentrali tal-edukatur mhux biss bħala Ministru responsabbli mill-edukazzjoni ma bħala missier ta' żewġ tfal illi jmorru l-iskola u allura nifhem ir-rwol ċentrali li għalihom it-teacher tagħhom għandu jew għandha. U allura iva minnew lid-dinja illi jiena żgur mhux forsi bħala gvern qed irresqu il-quddiem propju proposta illi tirrispettja dak ir-rispett illi għandna. Ovvjament għad hemm lok għal aktar diskussjonijiet, għad hemm lok sabiex wieħed jaqbel fuq diversi temi l-iktar ħaġa importanti hija li fil-bażi ta' dan kollu nifhmu illi l-kondizzjonijiet iridu jitjiebu u ħajkunu din jitjiebu. Il-Ministru nota kif fuq din il-materja kruċjali l-Partit Nazzjonalista qed jirkeb karru ta' nuqqas ta' etika u r-responsabilità kbira li jistgħu jxekklu negozjati favur l-edukaturi Maltin u Għawċin u fuq kollox favur l-istudenti. Naħseb illi ma jkunx etiku anke li wieħed ifajjar figuri. Kellna rappreżentanti tal-Oppożizzjoni li fajru l-figuri naħseb jiena b'nuqqas ta' etika u naħseb ir-responsabilità u jiddispeċini nara propju dan in-nuqqas tarfin u li wieħed jitfal figuri li żgur ma jagħmlux ġid għal min irid il-ġid ta' din l-istess professjoni. Sa dan it-tant fl-aħħar jiem tqajjem tħassib serju dwar kif l-azzjonijiet tal-MUT qed jolqtu lill-istudenti vulnerabbli b'diversi ġenituri jitkellmu dwar dan pubblikament. Dwar dan tkellmet ukoll il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, is-CRPD. Meta d-direttivi jortu tfal dik hija xi ħaġa illi mhijiex ta' ġid għat-tfal, mhijiex ta' ġid għall-pajjiż u laqqas għall-istess edukaturi. Però nista' nassigurak huwa li qegħdin naħdmu sabiex dis-sitwazzjoni li din propju ngħixu bħalissa naraw kif u ngħadduha mill-aktar fis possibbli. Ta' min isemmi kif dawn l-azzjonijiet kienu fis-seħħ anke fil-jiem fejn il-Gvern u l-Union kienu mal-mejda fl-laqgħat ta' konċiljazzjoni.